Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Valli tal-li ġejt għal-istedina tiegħek. Xtaqt insaqsik kif bdejt fuq dan il-suġġett tal-maġija u hekk. Ħanejdlek, l-għonet żewġ affarijiet differenti l-maġija u l-paranormali, però marbutin flimkien ukoll sa ċertu punt. Jien meta kont għadni fil-bidu tal-Magic kont qed ma' wieħed magician anzjan. Għalli għafil ċertu ġużegat, kien qod il-marsa daw. U mort niftakar għadna fuq it-tarġek bil-qeda barra bada jħroġ l-affarijiet li għandu l-Magic u kellu kodba ta' daw l-spiritisti li jħorġu l-ektoplazim minn ħalqhom u hekk insomma u seances u affaxxinajt ruħi u fissajt u insomma bdejt infittex fuqhom. Tant bdejt infittex li mbagħad bdejt nixtri kodba, bdejt nixtri magazines, kien hawn dak iż-żmien Man, Myth and Magic, kien hawn magazine Fate and Fortune, kien hawn magazine The Unexplained u kien ħarut il-belt tal-kodba li kien iġib li kodba ta' posta lija fuq dan is-suġġett u bdejt naqra ħafna insomma. U bdejt nagħmel sensiela ta' programmi fuq dak iż-żmien Rediffusion. Kien jisimhom mis-saltniet moħbija, għamilt 34 programm, kull programm kien ikollu suġġett differenti, pereżempju konna nitkellmu fuq l-astroloġija, fuq l-ispiriti, fuq il-poltergeist, insomma, affarijiet hekk. Kont nikteb l-iskript jien, kien jaqraw mal-ewwel Carmen Azzopardi għal-Afri l-attriċi kbira, Carmen Azzopardi u Alfred Mallija, dak il-leħenek somber. Konna nużaw ħafna sound effects, twerżiq, mużika, insomma, u kont nintervista xi nies ukoll fih dal-programm, insomma. Niftakar kont intervistajt il-Tony Sands li kien hypnotist, kien jiġi f'Lukanda u hekk jagħmel ix-shows hawnhekk, kont intervistajt waħda Amerikana kienet tagħmel in-numeroloġija, insomma, ħafna anki waħda famuża artista Rosemary Nichols kien jisimha, kien hawn sensiela fuq it-television dak iż-żmien fis-670s. Jisimha Department S. Jason King hija kienet is-segretarja tiegħu u dina kienet tgħix Malta bħala attriċi, ġifieri kienet tagħmel il-palmistry. U kont intervistajta. Palmistry kien romanzija ġifieri taqra x-xorti minn fuq lit, insomma. U kont intervistajta, insomma. Anyway. Bidda l-programm, mbagħad wara l-ispeċi din is-sensiela kont għamil sensi l-oħra jisimha Emmen jekk trid, kienu osra kwarta storja li hija speċi paranormali. Mbagħad bdejt sensiela fuq it-television jisimha Tajt Veru dak kien fl-1976 l-ewwel sensiela ta' Tajt Veru fejn l-istess kont nagħmel ftit Magic jien ġifieri. U mbagħad kont nitkellmu fuq xi suġġetti u kont nġib ukoll guests jitkellmu. Għad hemm żewġ biċċiet qegħdin hekk tfittixhom qegħdin hemm għadhom hemm. Waħda intervista mal-Markis Ċikluna tal-Mistika fuq dak kien jemmen ħafna affarijiet u l-oħra intervista ma' wieħed minn ħaltar xien insejt ismu li daw għadhom jeżistu ġifieri, għadhom qegħdin x'imkien xi arkivi jidhru ta' Rom, tfittixhom ta' Rom. Jitkellem fuq xi stejjer tal-irwieħ li kien jiraw fiċ-ċimiterju ta' ħaltar xien. U da tgħix kemm miskien ma tagħmel din intervista kemm ma jruħ in-nies wara miskien giddieb insomma. Imma kienet intervista interessanti. Mbagħad kien hemm ċerti nies li ħajruni naqqat għaqda, allura kont naqra reluctant jien. Kont żammejt naqra lura il-Parapsychology Society li kien hemm ċertu wieħed Aldo Ketkuti fiha, kien hemm ċertu wieħed Vanni Sant, konna nintaqgħu il-Mosta ħafna drabi u konna niddiskuti tal-affarijiet. U hemmhekk ġieli bdejt niltaqa' mbagħad ma' stejjer, ma' nies li għamlu ċertu asserzjonijiet li għandhom ċerta qawwiet.
Wara dak is-snin kollha nitkellmu ta' snin 70, ġifieri, snin 70. Jiena mbagħad I gave up għaliex għax bdejt nara li kulħadd jgħid ħafna stejjer jgħid hekk u evidenza ta' xejn. Ħa nisemmilek każ pereżempju. Medium so hekk ġifieri. Waħed minnhom medium, dal-medium jiena kont għamil talk fuq il-mediums u kif kienu jiddaw fl-antik xoħut minnhom jiffejkjaw il-fenomeni li kienu jagħmlu. U da ġiwieħed warajja somma, u beda wara t-tok, u ġi għallina medium, għalletna Malti kien, da ġifiri l-ummejjed, għalletna għalli in-nanna tijek, għalli warajk, għalli mara anzjan, għalli naħseb in-nanna, għalli jettamelek, għalli problemi tal-flus, probabilment għalli din mara, għalli għasira u rqiqa, għalli, tlejna, in-nannit ma l-ħaqtom xien. Ma konċ il-ħaqtom ġibir ma nafx. Ma tafx kif. Ma għat naħseb, għedna flus kuħat kollu problema, illum għandi il-problemi tal-flus, bħal mandek intu, bħal mandu kunħat, probabilment ħlif daw li kunu miljonari, ġibiri, kolħat kollu il-problemi tal-flus, dak iżmin kelli iktar iskont għadni nibda l-ħajja, ma għaskont iż-żowiex tadni, ġibiri kolħat kollu daw. Mbagħad mort niċċekkja mommi u missieri fuq in-nanniet. Għalt li waħda kienet irqiqa u twila u l-oħra kienet imbaċċa qasira ma jaqblu xejn ma' descrizzjoni. U għettu l-damma ta' wara u ġibda jidlimma għallimma nara xi ħaġa għall-familja tiegħek ajruplani jtiru ajruplani ma għalli biex kbar żgħar. Ma tindunajt x'għamel dan fittex pule, saqsa l-pule u naf li kien hemm familja li jiġu minni mill-bot, ġifiri, għasaħna close taħħom, nafhom, bibtijaj, li kienu jtajru daw l-aeroplani tal-moderni. Bida investiga saqsa. Ġabar l-informazzjoni. Eżat. Insomma, mbagħad tajt qalbi minn da baqgħu jiltaqgħu xi ftit mbagħad bil-mod sparpaljat. Mbagħad jiena komplejt nistudja fuq dal-affarijiet, sirt membru ta' The Skeptic Society tal-Amerika u anki tal-CSICOP, CICOP, bit-Taljani della CICOP għax hemm branċ Taljana, għamluni li kien hawn wieħed Olandiż Malta, membru ta' din laqda li għamennu kol ġifiri kontat maħħom u bdejt naqra ħafna u nfittex ħafna niprofa ninvestiga u mbagħad darba stedinni per Piazza Pardi f'Xarabank. Kien hemm wieħed insejt ismu li jaħfirlu kol nice person ta' kien kiteb li fuq Nostradamus. Fej kien għal Nostradamus ħafna mill-predictions tiegħu għandhom xaqsmu ma' Malta. Kien hemm medium li għada maħna sallum, kien hemm David Patch li ġi għawek l-program, insomma, u ma nafx minn kien hemm iktar insejt. Kien insomma mill-ċitrik, insomma, u tkellimt kif naħsibha jen fuq dal-affarijiet. U wara approċjani David, flimkien ma' ċertu Timmy Zammit, David Patch u Timmy Zammit u ħajruni kważi sfurzawni biex nagħmel din l-għada. U bdejna minn dak iż-żmien issa llum laqna, ma nafx laqna għandikun xi. Ma nafx kemm ta' snin, imma laqna naħseb 20 sena din laqda nintaqgħu regolarment u niddiskutu jekk ikun hemm xi ħadd jagħmel xi claim nippruvaw ninvestigaw kif nistgħu. Ovvjament faċilitajiet kbar m'għandniex, finanzi m'għandniex, imma nintaqgħu niddiskutu dawn l-affarijiet. In-numru huwa żgħar ta' nies, ġifieri, qed tifhem li għandna membri? Sorry, għazħal ta' dek ċans titkellem jien. Xi suġġetti lex, kien interessanti. Xi suġġetti investigajtuhom bħala persuni li jistaw. Fejn sibna suġġetti x'ninvestigaw, prajva ninvestigaw, yes. Tista' taħodna pass kif isser l-investigazzjoni tagħkom fuq dwar suġġetti. Qabel ngħid irrid ngħid li jiena kont ukoll membru fil-James Randi Educational Foundation. James Randi ma nafx ma jġbieħ. Huwa magician kbir li mitmilux li barra li kien magician kien investigatur tal-paranormal, kien hemm huwa, hemm Penn and Teller ukoll li huma xettiċi fuq il-paranormal, hemm Darren Brown l-Ingilterra ħafna nies ġifieri. U dan kien offra xi minn għalija beda $10,000 għal min jista' jikkonvinċih li għandu qawwiet paranormali. Minn $10,000 telu $100,000 għax imbagħad kien hemm ċerti nies li joffrew sponsorships sakemm telet $1 million. U dawn hemm proċedura, ovvjament ma tistax inti tiġi tgħidli jien rajt ħares mela ħantik €1,000,000. Le, trid tinvestiga l-affarijiet. Inti tagħmel claim, tagħmel assersjoni. All right. Dik l-assersjoni l-ewwel qed nittestjawha on an informal basis, kif aħna għandna li nagħmlu aħna ġifieri jekk inti nagħtu każ.
L-onet ħankompli fuq di, għax semmejtek $1 million. Di issa spiċċata xumiet, James Randi, pero hemm oħrajn issa li jagħmlu din l-offerta. Aħna Malta għandna offerta li nista' ngħid pubblikament miftuħa li jekk hemm xi ħadd jikkonvinċina b'mod imma mhux bil-kliem, mhux stejjer, għax stejjer ħadd jifira konta li għandu xi qawwiet paranormali jew inkella fejna fjena jafil xi ħadd li għandu, aħna lesti noffru mhux miljun, laqqas 100,000, laqqas 10,000, għana l-essin offru 1,000 euro Maltin, għal min jikkonvinċina, mod konvinċenti li għandu qawwiet li ma jaqgħux taħt il-liġi ta' xjenza kif nafu għallum. Mela, kull mandu jagħmel ifittex il-page tagħna fuq Facebook, għandek kemm psychic u kemm Malta skeptics, ġifieri, u jikkuntatti għana. Jew jikkuntatti għalili, mhux problema, ġifieri, eħe. Issa l-proċedura hija din, kull każ ovvjament għandu il-testing tiegħu. Ejja ngħidu każ, per eżempju, fejn bniedem kapaċi jidentifika bħalma kellna każ, kellna wieħed Russu ġie Malta, daret imur anke għand James Randi eventualment, tipprova ma jaħdem magħna l-ewwel biex imur għand James Randi. Fejn da kapaċi jidentifika shapes magħluqin f'envelopes. Remote viewing. Speċi ta' insomma jkollu shapes u għalinna li għandu xi 5-6 shapes għal pictures jistaw jkunu xirkunu per kem forma ta' salib, forma ta' kaxxa, preparajni l-ritratti, aħna minnijom fl-envelopes, għattifem u ħawadni għamlu biex u jista' jitejt. Għandu najt li dana, fimni, wara li provajna ħafna testijiet, għandu najt li għet juża trickery, da għet juża trickery. Għet tifem, trickery mux trickery sofistikata bħal ma nużajien, imma kienet jitċitja billi jittappjom naqra biex jimmarka wieħed minnhom biex imbagħad dejjem jelimina biex il-kantunera ta' tawweġ ftit tal-envelop jittappi għandu najt. Għandu najt mhux jinbiesta tifiri. Allura speċi ma tistax tipproċedi, imbagħad ittestja jien drabi oħra, żammejna l-envelopes aħna u ma ħadimx. Imbagħad beda jdawara fuq cold reading, beda d-lenti għandek il-xaħat, ħobbu, dik il-soltu li jużaw il-media, bas insomma. Dika eżempju ta' wieħed minnhom. Mbagħad ftaħna dak li nedulu Hunchbank, taf inti xinu Hunchback of Notre Dame, aħna Hunchbank. Ġifieri hunch hija meta jkollok hunch, meta jkollok xi ħaġa li ħadd jiġri fil-futur, taħseb li ħadd jiġri fil-futur. U ftaħna Hunchbank, ġifieri li min ikollu xi ħsieb xi ħaġa li ħadd tiġri fil-futur jgħaddi jenna, insomma konfidenzjali, baluq bid-data u dina. Wieħed biss għamel profezija li fil-fatt ma rnexxietx, ġifieri. Imma profezija titku, per mhux tgħid li ħajkun hemm inkwiet pereżempju fil-Van Nofsani, jew inkella ħajkonna naqta trabil fil-Royal Family tal-Ingilterra, mhux vagi, jekk tkun pereżempju speċifika, jekk inti kapaċi tbassar il-futur. Tgħidi specifically, pereżempju, li fit-2025 f'nofs ix-xahar ta' Mejju ħajkun hemm jikraxxa ajruplan pereżempju. Dik kien hawn wieħed imma kien hawn storja ma' din, għamel għandek evidenza tagħha. Ma minna li hemm evidenza ta' storja hekk waħda biss. Ħafna storja. Waħda biss imma hemm li hija konkreta. Hemm ħafna storja, imma kollha wara, pereżempju kien hemm ta' Ronald Reagan, kien hemm ta' Ronald Reagan, per eżempju, li kien hemm prediction li ħajsparawlu ma jmutx, mbagħad skoprew din li din kienet imdaħħla after the fact. After the fact, per eżempju, Aberfan. Kont rajt ħafna fuq hekk meta kont nixtri Fate and Fortune, impressjonajt ruħi. Aberfan kien villaġġ f'Wales fejn kien hemm muntanja ta' faħam li kienu jarmu. U di bil-xita li kienet tagħmel, di għamlet landslide u f'gat skola tfal kollha mietu. Ovvjament kienet traċedja kbira u bdew jiġu ħafna nies jgħidu ħlomt rajt it-tfal jibku u wiċċhom iswed, imma wara l-fatt kulħadd jista' jaddatta jiffittja l-affarijiet. Jekk insibu l xi ħadd li kapaċi jipprevedi ħaġa speċifika ma u mhux wara l-fatt qabel. U għak tajab li ħan itkellem jien naqra fuq bniedem li semmejt qabel, Nostradamus, ħafna jassumu li Nostradamus għamel xi profeziji li fil-fatt saru realtà.
M'għandix il-ktib qoddimi, jiena l-ktib għandi ta' Nostradamus bil-Franċiż u bl-Ingliż, għandha ħafna kotba fuq ukoll ta' nies li jemnu fih nies li ma jemnux. Imma x'għamel Nostradamus? Nostradamus kien bidem makak, pero ovvjament kien limitat għal dak iż-żmien, ġifieri pereżempju u kien astrologu, kien jagħmel xi jams, kien jagħmel il-jams, li dak iż-żmien kien xi ħaġa ovvjament, tagħmel il-ġam hija xi ħaġa. U kien jipprova jagħmel anke xi fejqan, xi mediċina, dak iż-żmien fi żmien kien hemm il-pesta. U kien inventa xi pastilji biex ifejqu l-pesta marna xewx, ovvjament. Imma kien kiteb dawn jidhom l-sekle, centuries, kienu kwattrini li m'għandhomx data, ġifieri mhux qegħdin kronoloġiċi, mhux wara xulxin, pereżempju 1567, 1560, ġifieri qegħdin imħawdin, issemmaw xi dati fihom, all right? U mimlijin metafori, simboli u tinterpretom kif trid. U ħafna jgħidu dan abbassar Hitler u l-Ġermaniżi għax hemm il-kelma pereżempju Germain u mill-kelma Hister li għallu Hister ifisser Hitler li mu veru xejn. Hister kienet l-isem ta' xmara Danube dak iż-żmien hekk jgħidu la Hister issa kombinazzjoni tiġbaħ Hitler. Imma hija Hister kienet irreferja Hister Germain, mhux German, Germain tfisser aħwa. Dak iż-żmien anke fl-Ingliż kien jidħol kelma Germain tfisser aħwa. U kien jirreferi ħafna affarijiet, profezziji jipprova. Affarijiet jiġraw fi żmienu, mhux affarijiet ta' wara. Imma il-mod kif huma vagi tista' tinterpretom kif trid. Wara li jiġru ma, mhux qabel. U postijiet fejn jsiru affarijiet paranormali u hekk. Postijiet jisiru paranormali, jiena ma tantx naf postijiet, imma morna f'postijiet fejn kien hemm stejjer ta' hauntings fil-fatt bis-saħħa ta' Dru, tafu l-Dru inti wkoll. Aħna għandna relazzjoni tajba ħafna magħhom ġifieri, u morna xi postijiet magħhom, jien l-aħħar wieħed li kien hemm ma mortx. Imma ġifieri ma rajna xejn, anke li morna video autentiku tajjeb, imma tajjeb li jbellaħlek moħħok mixbut għaw Malta minn CCTV kamera. Naraw, ma nista' ma rajt xejn li tista' konvinċi. Ma xejn. Tal-Esplora, il-video huwa tal-Esplora. Jiena kont tal-Esplora, jiena għamilt snin. Mela allura saqsihom. Meta kien l-Esplora, meta kien affarijiet oħra. Mela saqsihom. Min isaqsi? Forsi ma nafx hemm, forsi naf min jaħdem da ħabiba tiegħi taħdem hemm. Forsi tuna l-video. Però again, video rajn anke David Copperfield, rajn anke Superman. Ma da CCTV kamera tal-gvern, daw ma nistax ngħid, jiena jekk ma ninvestigax, ma nistax nitkellem fuq affarijiet li ma investigax, inkun brużuntux, jien anke tgħid li inti rajt xi ħaġa, ma nistax ngħidlek qed tikdeb inti. Tifhem, ġifieri jiena l-evidenza li nara jien. Il-problema meta ma tkunx waħdek ngħid rajt ma mhux mexnu. Mela x'inhu l-oġġett. Rajt affarijiet strambi u smajt affarijiet, pereżempju darba kont qed ninvestiga. Meta kont nagħmel il-programm ta' snin 70 jien fuq ir-Rediffusion l-ewwel każ li kelli dal niftakar ċarismu tal-każ li ħansemmilek. Kont għadni nqum, kont ma niflaħx ma mort xogħol, jien kont nallem, kont ma niflaħx u ċempel il-telefon insomma, u ċempel li wieħed għall-isma għallet nisimgħu ħafna ħsejjes fid-dar, għalli għandi żewġ tfal, għalli qed jaqgħu frak mis-saqaf, għalli nisimgħu bħal grif insomma, ħadd titmejjel ifhimni jaf qed nagħmel dal-programm titmejjel. Qed titinna dettalji, tani ismu għallina ħejja persuna marufa, mhux ħansemmi dettalji għax it's not fair. Persuna marufa. U jiena insomma meta ġejt naqra ftiegħi mbagħad għaddew xi jumej. Iċċekkjajt dil-persuna marufa, kellimtu, bidem reliable ħafna, għalli iva għallenna problema kbira, għalli insomma kek u hekk. U jiena kellimtu, ifhimni. Però sibt ħajt qoddim. Dan li ġri ħafna drabi, maħallowni ximmurem jien investiga, għax jina, ifimni, ħanajdek xini Malta l-problema. Mux Malta bista.
kwalifikazzjoni f'da suġġett m'hemmx. Ġifieri ma nistax ngħid li jiena Doctor of Paranormal Research, ma nistax ngħid li ara kieku kelli pereżempju xi PhD, xi dottorat, jiena il-kwalifika tiegħi hija fl-Ingliż u fil-maġija, ġifieri, għax jiena Ingliż kont nagħlem, ġifieri, għandi masters fl-Ingliż. Imma kieku kont dottorati jien pereżempju fil-psikoloġija, forsi kienu b'xi mod jew ieħor. Fatti provajt nagħmel psikoloġija ma ħallewniex naqleb mill-Ingliż fl-Università. Imma insomma, mħabba raġuni, qed tifhem. Alla, dejjem ħadd ma jsaqsi da ma jiġix. Ġifieri kont impedewk milli tieħol. Impedewk, impedewk, mhux impedewni ġifieri bil-pulizija da. Imma allora kif tagħmelix għax imbagħad tiġibna fil-kokko. Assis involved, assis Knisja, problema. Anke nisqof daħal fiha di. Anke ukoll. Iva. Għala kemm tinten l-affarijiet. U li ma kienx no, minna ħata l-isqof, ġenwin kien l-isqof, ġenwin u fatti jgħid mhux dali għannessa ta' kien isqof iħu. Jgħid li l-iktar semmiri pe Piazza Pardi darba fuq il-programm di, għalli l-iktar moment li beża l-isqof meta kien għaddej f'did-dar u tiġi xi ħaġa minn waraħ, oġġett itir minn waraħ. Kienet l-imma, għetta dal-oġġett se tafaw xaħal, ħafna drabi fej ikun hemm il-poltergeist, ikun hemm it-tfal involuti, u tfal jagħmlu ħafna, aħna naħsbuhom it-tfal li huma innoċenti u ma jekdbux, u jgħidu l-verità, ma ħafna drabi biex jiġdu l-attenzjoni, it-tfal jagħmlu ħafna praspar. Qed tifhem, ippruvajt wara, sorry, ħanejdek, imbagħad intervistajtu lilu dik l-unka ħaġa li stajt nagħmel, intervistajt lill-missier bil-patt li ma jinstemax leħnu, allura kont I transcribed, ġifieri taf inti tiġi tfisser transcribed, ġifieri dak li qalu ktibtu bħala skript jien. Uqrawli wieħed attur għall-programm tiegħi fuq Revolution. Dieħel nagħmel recording, kombinazzjoni illi kjat f'gazzetta di, dal-każ illi kjat f'gazzetta ġobu front page. U għafni kien l-assistant head of programs kien dak iż-żmien Charles Arrigo li għafirlu għall-isma għalli dak il-program tamlux. Kont ġaġi firina għalli għax ma jishtuqux pubbliċità għalli għetlu ma mux u ta' tkellem għetlu Manuel Zarb għax Manuel Zarb kien qrali xismu għetlu le mux u għalli dak il-program ma namluħx insomma. U ma minniex. Mbagħad jiena speċi I gave up, u mbagħad wara ħafna nipprovajt nitkellem ma siju ieħor ta' daw it-tfal mhux dak li semmejtlek li jew prominenti. Siju li kombinazzjoni kont nafu għax kien jaħdem il-posta ngħidlek straight. U għetlu għalli taqlax, għalli ħert ħallihom taqla xejn. Issa ma nafx ċara minn dak iż-żmien ma nafx sar minnhom daw ovvjament it-tfal kibru llum. Ġifieri dak każ ta' poltergeist. Poltergeist kien Malta kien għamel ħoss. Kif? Tista' tinif id-dettalji fuq il-każ? Le, il-każ Ek inti jamlak privat, mux issa, bl-ismijiet ġifiri. Le, l-attivitajiet. Le, l-attivitajiet li għalu li kienem li jina għatma mort, għatma rajtom ġifiri. Li kien kollom daw il-ħsejjes, grif ma sodna, u jaqqisu zrar, u jitfaw l-affarijiet minna ħall-oħra. Ħoss ta' zrar. Le, jaqaw anki frak ta' ġebel, ġifiri, ovvjament, u anki affarijiet jtiru minna ħall-oħra. Għajnejdu għek, di kienet il-claim. Il-claims kienu. Kienu kunem dwal u koll? Le, ma semmew dwal. Li kienu kunem claims u ma taħsejjes. Taħsejjes? Taħsejjes, frak ta' zrar, jew ġebel jistada jistaj. Jew bħal-boċċi. Girfu. Ma naqx tal-boċċi għaw it-taraċ. Le, ma daw semmew. U affarijiet jtiru minna ħall-oħra. Oġġetti li tal-isqof sikkina kienet, sikkina tifħom minna ħall-oħra. Sikkina ġifiri, sikkina li kienet id-dar ta' ġifiri. Imma da ovvjament hekk inti miexi u kien hemm xi ħadd warek qabad. Kien hemm il-każ, kien hemm każ simili l-Amerika jidilli. Issa nibda nissa l-ismijiet tajjin fejn da mar jinvestigawa u ħadu l-kamera xi filmjaw. Bizbal ħallew il-kamera mixawla u jara waħda mit-tfal taqbad il-telefon u tgaraħ. Ġifieri, mhux qed ngħidlek li l-każi kollha hekk. Imma issa ħajn iġu naqra għall-crux tal-pont. Il-crux tal-pont. Ejja ngħidu li dawn veru. What is at work here? L-ispirti? X'inhuma? Spirti qawwa psikokinetika kif jaħsbu xoħut. Jekk qawwa psikokinetika ma nix provi tagħha laqat. L-uniku
Psychokinetic power li kien hemm ta' Uri Geller li fake, kien għajt miegħu personalment u għabuġ li kuċċarina għandi kuċċarina u nżomma xuwa celebrity nżomma firmata minnu. Konna Londra, konna xismu anniversarju ta' t-tieġ ta' ħabib tiegħi li ħabib tiegħu wkoll kien mistieden u hemmhekk beda mbagħad fl-aħħar jawweġ il-kuċċarin inqas kienu xismu insomma. Anyway, ninduna xinna fit-triks naf kif għamilha ġifieri ma' xorta, I mean he's a great showman, brillanti dal-bniedem, brillanti. I mean, għadu għaddej sal-lum jikdeb il-gideb u he keeps his personality, he keeps it. Imma insomma, ġifiri, il-psikokinesi għamlu ħafna esperimenti fuq mem lebda provi. Spiriti, xi tfisser spiritu? Għalik, xi tfisser, ħansaqsek jgħax, għaslet ċas t-kellem li l-ek? Bħal meta jkollok 8 millimeter, jaqbes frame ġo ieħor, jiġifieri dak li ġara u li ħajġri, ħajqpa jiġri għal dejjem. Nara, ċifiri titkellem inti fuq in a way time travel. Imma, fil-realtà, xi provi għanna taħħadi? Zballu. Ma xi provi għanna? Zbal fil-realtà, glitch. Glitch jisiru ħafna, fil-fatt hemm it-teorija ta' Turing u il-chaos theory li ħafna dabi small glitch forsi anke l-bnedmin għalek għedina u għahna kienem glitch, għalek jina nissuspetta li diffiċli biex kienem ħajjiet fuq pjaneti oħrajn, ma dak naqra mbagħad forsi nitkellmu ktar tard jekk ikonna ċans, għax jina naqra limitat il-ħin illum. Issa, spiritu, għajna tiegħek il-glitch, jekk hija glitch kif qed tgħid inti, tal-ispiritu ħataraħ u jaqsek u jitlaqgħu. Għax inti għandek, per eżempju, bħal Ghost Train li tlet jiem qabel man kisret the train. Ma di teorija li mhux ipprovata għajni dak. Jiena ħobb insegwi l-Keith Parsons, fimt? Keith Parsons huwa bniedem vera ma dawn knowledgeable fuqhom u fejn ikun hemm bullshit ħejlek hemm bullshit fejn jgħidlek li huwa. Imma ħanejdlek ix-xjenza taħdem ma taħdimx hekk persuna jagħmel teorija. Ix-xjenza taħdem jekk għandek persuna jagħmel teorija dan irid jippruva jkun falsibility. Ġifiri, di tista' ġiġi falsifikata, li tista' tagħmel falsibility, il-kelma tista' xiddur lillum. Li inti tista' terrepetija u it can be peer reviewed. Ġifiri, jekk jien pereżempju ngħid li il-misħun l-ilma u tagħmlu jali u titfalu xi ħaġa fih ma jalix dan. Orajt jibqa' kiesa u tista' ddaħħar idejk kwik. Tista' ddaħħar idejk fih. Jien naħroġ teorija naqbad dal-likwid u dal-kimika li nkejtfaw fil-misħun. U ngħidha qudiem ix-xjenza tal-oħra. X'inhu dal-likwidu, x'inhi l-kimika tiegħu, ħajjippruvaw huma u jekk jiena veru li qed ngħidu veru ħajjippruvaw taħdem. Alright, dik hija x-xjenza kif taħdem. Ġifieri x-xjenza mhux veru li hija tal-elit, mhux veru li hija ta' white western kif jgħidu daw il-postmodernist ġifieri li tista' temmen li trid kollox huwa veru, li hemm verità waħda. Inti taf li jekk inti imxejt minn ġottiqa għal barra ħataqa l-gravità teżisti issa sejħil il-gravità, issejħil li xi ħaġa oħra, dik hija xi ħaġa li ma tistax tinnaga il-fatt huwa fatt. Issa x-xjenza hekk taħdem, issa di li qed tgħid inti teorija interessanti ta' ġifieri u fil-fatt taqbel xi naqra wkoll ma' relativizmu ta' Einstein. Ġifieri li we can in a way go back in time and go forward in time, imma hemm il-limitu. Per-eżempju, inti ma tistax tmur l-ura fizmin toqtal il-missierek, ux veru? Mux hekk. Ġiviri. Kanno. Għaxin kalla tiġi, ma tistax teżisti. Ġiviri, hemm din il-dilemma. Sakka ma tkunx il-missierek. Ma issa għajn ħallu għat-teorija tijak, għax teorija tijak hija tispiega biss. Dik it-trejn semmejt your right ghost għaddej. Ma ma tispiegax li il-ghost ikellmuk jew iċaqalqu l-affarijiet u affarijitek, ma tisibbegax dik. Issa biex ikollok entità invisibli bħalma huwa x-xitan jew l-ispirit jew hekk li jitkellem jew iċaqlaq l-affarijiet jew jiftaħ bib u jagħlqu, tard ikollu xi forma ta' substance. Enerġija. Ikollu xi forma ta' enerġija, ma l-enerġija mhux enerġija waħida, aħna nafu l-bniedem kemm hu kompless
u l-bniedem kif evolva u kif sempliċement naqra mutation bidlitu għalla ħajar jew inkella tista' tbidlek għall-ar. Jiġifieri nafu li pereżempju bniedem li ngħidu bati bl-Alzheimer's avvanzata ħafna. Jew f'koma pereżempju, jekk għandu l-ispirtu, fejn l-ispirtu tiegħu allura? Mela ħan ittestjak naqra issa, għax inti tgħid ħan ittestjalek il-perception, għax ħafna drabi tkun ikollok il-perception. Hawnhekk għandek xi ħaġa quddiemek, spjegali x'qed tara. Wieħed għandna ta' tnejn, tlieta. Hemm differenza bejn u joħolqhom l-istess da u x'hekk ħbula. Issa jekk innaqbadhom hekk nagħmilhom waħdek, għandek wieħed li huwa qasir. Wieħed li huwa twil, l-oħor li huwa twil ħafna. Qed tifhem? Jiġifieri dik hija eżempju ta' illużjoni, issa jien nista' biex anke nvarja lek ftit ukoll ma niddiequx jarawna nitkellmu n-nies inkompli lek ftit ieħor. Inti rajthom daqs xulxin, issa tarhom daqsijiet differenti u dawn nistanti lok tiċċekkjahom, ġifieri jekk tista' tiċċekkjahom jew tista' tiċċekkjahom, ma fihom xejn. Le, ma fihom xejn, ħula normali. Ġifieri mbagħad jekk inti taqbad u tella tarfhem, nista' nerġa' nġibhom dik il-perception li kellek qabel. Kultant jiduna traffiku perception, anke din hija perception. Daw jiġu ndas. U reġa' għandek wieħed, għandek tnejn u għandek tlieta. Issa naħdmu bit-tnejn minnhom. Jekk inti taqbad dawn it-tnejn u tagħmilhom waħdek, jerġgħu jiġu ħabel wieħed kif kien qabel, ġifieri morna lura fiż-żmien issa kważi. Norbot oqda hekk jien għandek ċirku. Jekk naqbad subajja u minn għandu l-sienu jaqta, jien għandik subajja jaqta, reġgħu nqatgħu żewġ daqsijiet differenti. Din hija li rid ngħidlek. Għandek xi kalamita bħal. Le xejn kalamiti, xejn, wieħed minnhom da. Mela, nagħmilhom waħdek, nagħmilhom waħdek, u reġgħu indaqs, mela. Issa li ħanagħmel nipprova tagħna xrid nagħmilhom waħdek u nipprova nġibu wieħed sħiħ. Ma marriċ loqda, mela. Jekk nagħmilhom mbagħad nixbdu hekk. Ġiet loqda hemmhekk. U? Loqda sfarix. Għandek xi ħabel iduru Le, m'għandekx kalamiti, m'għandek xejn, ġifieri. Dejjem kien stram da trick, qatt ma stajt nifhem. Le, trick klassiku antik, ma jinġibtu sempliċement biex nurik kultant kif dak li naraw mhux bil-fors huwa realtà. Dak li naraw mhux bil-fors huwa realtà. Issa, jiena tkellimt ħafna, issa saqsini xi ħaġa oħra. Hekk esperjenzajt xi ħaġa bħal. Nixtieq li esperjenzajt. Kont se nsemmilek l-ewwel L-ewwel nettina f'dak iż-żmien li kelli dik laqda tas-70s Malta Parapsychology Society deli right UFO, over right UFO. Jiġifieri ma UFO xi tfisser, UFO huwa oġġett itir li mhux identifikat. Jiena ħanejdek astronomija ma tantx naf, ma tantx studjajt, ħanejdek il-verità u nipprova nitgħallem illum ma għandi naqra problema, jien dejjem is-suġġetti kien l-arti. Letteratura, tpinġija, mużika, fejn jidħlu numri. Imbati biex niftakar. Allora l-astronomija imbati, għalla poi niprofa nitgħallem u ma kontx naf nispjega x'inhi din, ġifieri, però kien oġġett li ma dit nifhem. Ma jfissirx li kien alien. Issa l-problema tal-alieni x'inhija? Jista' jkun hemm li hemm ħajjiet f'exoplanets jew planets oħrajn, ġifieri jista' jkun? Of course jista' jkun. Anzi hemm it-teorija ta' Frank Drake, Drake's equation, dan għamel kalkoli matematiċi. Saqsejt għal-ħija, xena hija professor tal-mathematics. Dan Frank Drake għamel dal-kalkolu matematiku, ra il-variables kollha u ikkalkula l-probabilità. Qed tifhem li hemm ħajja fuq pjaneti oħra hija hemm qiegħda. Hemm qiegħda, ġifieri issa jien għandi naqra mbagħad hemm Fermi paradox. Il-Fermi paradox. Il-Fermi paradox da Enrico Fermi minn għalija dak li kien ħareġ bil-Where's Everybody. Allora jekk hemm daw l-aljeni fejn qegħdin. Issa aħna nafu li l-iktar pjaneta li naħsbu li forsi jista' jkun fiha ħajja l-Proxima Centauri hija 6,300 light years il-bot, jiġifieri biex jitraveljaw daw biex jaslu għaw.
iridu żmien enormi. Issa, il-biċċa xogħol hija li għandna provi li żaruna aljeni, hemm żewġ affarijiet, hemm dawk li raw is-sightings, hemm dawk li raw l-aljeni u hemm dawk li kienu jgħidu li kienu abducted mill-aljeni, hemm l-abduction. Għandna wieħed dal-waqġi. Għandna l-abduction theory. Issa, hemm is-SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence. U hemm illum għandna il-James Webb Telescope, il-ġdid li huwa enormi, mort lecture fuq u da ġifieri. U dawn, sissa, ma sabu xej, kien hemm fis-77 kien hemm dak il-naqra x'ismu il-wow jedulu il-wow factor, il-wow signal, imma l-bqija dawn huma xjenzjati, dawn huma astronomi, m'għandhom l-ebda interess, everybody can go on the website ta' dat web telescope u jista' jara x'inhu jiġri, hemm xejn ġifieri li mhux qed ngħid li ma jeżistux, imma meta tiftakar, meta tirrealizza l-ħajja tagħna kif din dinja, after billions of years mill-Big Bang, bdiet il-ħajja. Bdiet il-ħajja, ħajja mikroskopika, mbagħad kien hemm 5 extinctions, kien hemm id-dinożawri li spiċċaw aktarx bil-da, x'ismu bl-asteroid. U fl-aħħar mbagħad il-Homo erectus telaq mill-Afrika, u mbagħad kien hemm il-Homo sapiens, ġifieri after billions of years daw, ġifieri u aħna qegħdin ma nafx kemm hawn il-billion speċi fid-dinja u li l-ispeċi li jgħixu issa għandi miktub ta' ma xina ngħidlek għandi problema għan-numri ġifieri, għandi naqra problema għan-numri. Għandek hawn 8.7 million species li huma alive. 2.3 huma ġifieri ħajjiet li għandhom iċ-ċelloli, qed tifhem. 11,000 huma mammals da. Minn daw kollha hemm mbagħad il-bniedem. Issa minn dawk li semmejtek fil-bidu, 99 times oħra saru extinct. Ġifieri ara kemm kien hawn speċi fid-dinja u l-bniedem huwa sempliċement wieħed minnhom. U l-bniedem huwa differenti u aħna superjuri, nħossuna superjuri, għax kif evolva mutation, kif evolva l-moħħ, u hemm ħafna teoriji di kif x'inhu huwa li l-moħħ. Hemm ħafna teoriji u mushrooms jgħidu jew jien naf kien hemm xi lib fejn. Dik hemm ħafna teoriji, jiena ma nistax ngħid, ma nistax ngħid. Imma it is the brain which has made us intelligent. Issa qed jippruvaw jikkomunikaw magħhom daw, jippruvaw jaraw jisibu xelek għax huma jgħidu li jekk avvanzaw daqshekk kapaċi daw jibgħatu signals bħalma nibgħatu aħna. Jekk forsi aħna għadna primitivi għalihom. Jista' jkun ukoll, jista' jkun li anki daw kienu u m'għadhomx jeżistu. U qed naraw ir-remnants tagħhom ma nistax ngħid ġifieri, imma jien ma nafx pereżempju issa l-Amerikani in-Navy qed toħroġ il-videos u l-pilots qed jitkellmu sawa. Ġifieri daw x'qed jaraw. Ma nafx, inti rajt xi ħaġa wkoll, għajdin għax jien rajt il-Karkara, UFO il-Karkara. Il-Karkara, pajjiż il-Karkara. Imma meta tgħid UFO, x'jiġifieri? Ma indeskrivibli men, jiena niddeskrivih qisu lava lamp men. X'huma? Qisu lava lamp, orb qisha lava lamp. Dik li niddeskrivih. Mhux essaċ inti. L-iktar waħda viċini ġifieri. Għax imbagħad kont qed inkun ma' wieħed dejjem li rajt il-UFOs, rajt il-UFOs law. U darba minnhom ħanitkellem pastas. Għanilek kif eżatt kif kienet jiġifieri. Mhux ħareċ il-solaki żgur. Kienet jgħin inġor il-gadget għax jien dilettant tal-pakka galli u għalli mara hemm UFO. U jaħaristek il-fuq qatlu nbilli men, qatlu tiblaw f'sorma kbija. U dak il-ħin men, frik jgħid men, ġifieri nitnejjek għati kollu, għax ma stajx nemmen, moħħi ma bedix jirreġistra xillos jgħat nara, u damet hemm. U bafhem minnhom hekk, klikja moħħ il-mobile għalla, bat u bdejt nipprova nixbet il-mobile, biċċa mobile, issa għamilt upgrade, għax ma konx dilettant tal-mobile, u insomma. U jena u nixbet hekk, ġiet ix-xemx fajnija ma stajx nara dal-ostja jew fuq sewwa, hemm kienet u dam. Ġifieri,
Ma nasax immerik. U bat rġajt mort l-alqa tiegħu ta' It could be anything. dal-individu. U rġajna rajna u ħand il-video wkoll. Jina wkoll rajt għetlek, ġifieri ma jfissirx li huwa vettura spazjali, jista' jkun li u jista' jkun li mhuwiex. Ġifieri fuq din mhix xi ħaġa qed nitkellmu aħna, mhux qed nitkellmu aħna fuq oġġett li jmur kontra x-xjenza. Jien interessani, speċi, jekk jgħidu li raw xitani jew raw spiritu, jew inkella jistgħu basslu l-futur, daw l-affarijiet li xjentifikament ma nix nispjegaw, issa UFO jekk, però li inti rajt UFO, issa mbagħad ħammerik fuq dal-punt jien. Mhux jien personali, jekk inti rajt UFO seta' kienek xi kien. Imma hemm daw il-telescopes iffokati fuq diversi partijiet u daw ma sabu xej, ġifieri għadhom s'issa, allura. Inna dal-aħħar is-Senat Amerikan, wieħed senator semma li n-NASA għandhom 4K images ta' multiple objects entering our atmosphere. Ġifieri ritratti hemm din u ritratti. Ma nafx, imma ġifieri. Ritratti. Imma komunikazzjoni as such. Il-komunikazzjoni li kellna s'issa huwa kif naqbad ngħidlek, threat. Letteralment threat. Għax daw jiġu jagħmlu ċrieki mal-ajruplani tagħna kif jgħidu barra, sawa, bil-Maltijiet ngħidu bl-ajruplani u bl-aqwa teknoloġija li għandna. Sawa, u jidħlu, joħorġu, jisu xejn mhux xejn, jisu tagħhom hawn. Issa jista' jkun kif qal Stephen Hawking li aħjar ma nittantawhomx daw, ma nippruvawx ġifieri. Issa jista' jkun li hemm ħafna avvanzati minna, jista' jkun li għadhom iktar primittivi minna, jista' jkun li m'hemm xejn. Jiena l-opinjoni tiegħi, ġifieri opinjoni tiegħi personali mhux bażata fuq xjenza, għax ikolli għandi ħabib tiegħi fil-għaqda tagħna Timi li hemm ħafna fid-Drake's equation, u ngħidlu Drake's equation hija probability, it's not certainty. Mbagħad nibdew nitkellmu aħna fuq id-damem. Li u jirraġuna, dak titfa per eżempju żewġ damem ma nafx kemm number of times, ħajġuk eventualment 50-50, ħajġuk jiġuk dejjem sixes per eżempju, jew munita, jnidu munita, tollija 50-50 times ħad iġik 50 drabi percent ras u 50% in-naħa l-oħra. Tifhem ġifieri jekk inti tollija kemm il-darba, imma ma għandikx garanzija. Per eżempju, jien neħdu lotterija. Kemm il-darba tittollija? Ma niftakarx il-numru, għax matematikali, ħafna drabi. Imma jien neħdu lotterija, għandek 5 numri da Super 5, ux veru inti. Issa għandek da Super, ngħidu li inti ħat ixtri 100 biljett kull ġimgħa, qed nitkellmu ħadd ma ħjamela di teorija ġifieri. U toħodhom għal ma nafx 100 sena. Ma jfissirx għandek garanzija li inti għax mathematical probability li ħadd irbaħ. Xorta jista' jkolli ma tirbaħx. Iktar ma jkun hemm variables, iktar ħajkollok kif probability ħadkun li jista' jkun zero. Ġifieri. Fil-fatt jiena nqabbel din il-kwestjoni ta' alieni li jaraw l-alieni u abductions ħafna ma it's a new way of describing meta kien jaraw l-spiriti u l-anġli u l-xjaten u kollox ġifieri. Verżjoni moderna ntu naqra pseudo-xjenza. L-istorja tal-seans ila ġejja żmien twil minn żmien Swedenborg. Però fil-1874 again in-numri jiena toqgħod fuq 47. Hydesville li kien parti minn New York State li għadlum madu xeżisti kien hemm każ simili għal dak li semmejtlek ta' Malta fejn kien hemm daw iż-żewġ tfajliet kun jommon Fox, the Fox Sisters, kienu minnarija tlieta ħwa ma tnej minnom iż-żar. Kienu bdaw jissimaw ħsejjes fid-dar, insomma. U bdaw jgħidu li aktarx ta' xi ghost, ta' xi ħadd mejjed hemmhekk, insomma. Kienu jaraw tifel ġo xi gwarda robba. Le, kienu ħsejjes biss daw, ħsejjes biss kienu tamping u rapping. Fil-fatt, hemm il-ktib table rappers. Alright, iwa. U daw mbagħad qalu jekk huwa spiritu nistgħu ndon saqsu l-mustijiet, qalu lu speċi hekk tħabbad darba tfisser-iva, tħabbad darbtej. Kienu jfaqqgħu l-kubtejn. Kienu jfaqqgħu l-xismu l-kubtejhom u sobajhom ta' saqajhom, insomma kienu jużaw anke toffijahom dendla. U ma stess ammettew wara imma qajmu sensazzjoni sħiħa li baqgħet għaddejja żmien twil
U ma ammettew li kienu jitċitjaw, oħtom ma ħallithom, xi oħtom il-kbira kienet tagħmel flus minn fuqhom, jiġifieri. Imma il-moviment spiritualista jgħidulu spiritualist movement baqa' dejjem saret reliġjon sal-lum, jiġifieri, u dejjem aħna nippruvaw nikkonvinċu lil nfusna li l-ispiriti jeżistu, li l-rwieħ jeżistu, li l-ruħ tibqa' ħajja anke wara l-mewt, tibqa' din l-enerġija li taħseb li titkellem, li nisimgħuha u nintaqgħu ma' daw il-mediums li jgħidulek li qed nara xi ħaġa qed inħoss illum m'għadhomx physical, illum il-physical medium spiċċaw dawk li joħroġ l-ektaplasmu minn ħalqhom tara xbija fid-dlam, għax illum id-dlam diffiċli biex tikkontrolla. Qabel fl-antik meta ma kienx hawn elettriku, faċli titfil lampa tal-gass. Fosfru. U eżatt, u tuża ħafna llum dawk ma la jaqbduhom, kienu ġieli qabduhom ta' wkoll. Mhux ġieli ħafna drabi qabduhom. Kien hemm nies bħala Eusapia Palladino pereżempju, waħda minnhom Marjorie. Dik li kienet tisker? Hux. Marjorie li kienet tisker? Iva. U fil-fatt Houdini kien involved ma' Marjorie. Houdini kien. Ħanajdek biex ta' Houdini, għax interessanti anke għal dawk li qed jirawna u jisimgħuna. Houdini kien waħed mill-aqwa maġiċi ġrarat id-dinja, mhux għax kapaċi biss kien, għax kien kapaċi jagħmel pubbliċità. Lillum il-ġurnata kulħadd sema b'Houdini meta dak iż-żmien la kien hemm internet, la kien hemm television. U kien kreattiv. Kien kreattiv u kien jaf juża l-promotion. Kien bidem diffiċli, ma kienx bidem faċli, kien jew għalhem xejn, kien ma la jaqbad ġlieda, kien familja fqira ħafna ġew kienu Hungarian Jews li waslu l-Amerika. U dana kellu rabta kbira mommu, kien iħobba ħafna l-ommu, kienet għax kien missieru ma kienx trattat tajjeb, kien rabbi għaw tal-reliġjon Ludija, ma kienx trattat tajjeb, kien iħoss ħafna. Is-sewweċu, qatt ma kellu tfal Houdini, meta mietet ommu tant ħada bi kbira, dak iż-żmien kien hemm il-famuż kittieb Sir Arthur Conan Doyle li kiteb il-kodba ta' Sherlock Holmes, kien bidem bravissimu, imma kien jemmen ħafna l-mara tiegħu kienet medium. U kien ħabib ma' ta' Houdini. U ħaddu għand medium biex jikkomunika m' U di ommu bditkellmu bl-Ingliż. Through the seance, through the medium, ġifieri għax daw jitkellmu mbagħad bil-leħen support. Kemm ma tajja ma kienx taf bl-Ingliż. U meta saqsija ġata, induna li dawn għafek, għalla għajem gwerra kontra il-mediums. U għamel challenges, kien l-ewwel wieħed li għamel dat challenge, kont qoddim il-Kongress Amerikan li għamel challenge li jippruvaw l-medium u kien jittestja ħafna mediums, għaxu kien jidu ħafna challenges. Ħafna u kollax kienu ħafna gypsies li jgħidu li jaqraw il-xorti u affarijiet oħra. Għamba tipprovajna ħafna affarijiet, tipprovajna neħdu, meta kien hemm Waħed mill-li finta l-fotografija fil-bidu, da li kienet jiġri huwa kien juża plates ta' ritratti. U meta taħu tratta xi ħadd bil-plate bil-kimika, all right, kien jipprintja u jerġa' jaħsilha blaċtu, insomma, u kien ġieli kien jibqgħu faded xismu ta' qabel, ta' qabel jieħu tratta jekk, per eżempju. U jiġi fil-background. U da induna li t-għamel business bija da, beda jgħamel daw il-double exposures biex jieħu tratti ta' spiriti. Ġifieri, u di komplet ma tolizmin insuqat l-lum fuq l-internet fittex, issib ħafna ritratti ta' spiriti li jkunu anomalije fil-ritratti, l-orbs, per eżempju, ħafna affarijiet. Ħan ippruvaw xi ħaġa. Din għedu il-Phantom Artist. Mela, għak għandi nixtieq li għandi biċċa karta jien. Nixtieq li ċekkja għan prova nġebbed idejja, naqas, u hemm ġew tista' ddaħħal subajk tara li m'hemm xejn. Iftaħħa. Ma fiha xejn u xek. Mela, issa hemm ġew m'hemm xejn laqas poġġi subajk hemmhekk, le poġġi l-karta issa. Subajk biss. Mela l-karta ħattija lili, daħan poġġi ħawa issa. Il-karta li ħan għamel jien ħan qasqas naqra ftit fiha hekk. All right, ħan naraw jien manifesta xi ħaġa xi spiritu ta' xi ħadd li huwa mejjed ħanħammeġ dak naqra. Mirko Menegatti. Kien hemm Magician Mirko Menegatti. Magician Taljan mhux kien hemm kien għadu hemm. Għadu jeżisti imma xi aħna. Tagħmel magic. Mela, dila qasqasnija ħanpoġġu hemm ġew. All right, ħanpoġġuha hemmhekk biex kompletara. Issa. Hawnhekk għandi ismijiet, zob naqra dik tista' ġebdu ftit. Għandek ismijiet ta' Aldo Moro, taf minnu Aldo Moro, daw kienu nies kbar li mexxew pajjiżi u m'għadhomx ħajjin. Grace Kelly, per eżempju, Konrad Adenauer, Indira Gandhi, Charles de Gaulle, John Kennedy,
All right, Margaret Thatcher, Nikita Khrushchev, insomma Winston Churchill. Issa inti għandek dik il-biċċa kartonċina fidejk. Għanamlu klip nerġa' u tixtieq iddaħħalha f'page fejn trid. Fejn trid inti. Fejn dirlek inti. All right? U hemmhekk ġik isem. Tista' tara l-isem ma nafx forsi tajdu xi għalissa. Tara l-isem? Il-kamera ma fx jidirx, il-kamera Ejwa. Kara forsi jiderek. Ndorru fuq il-televizjoni. Issa jimpoġġej dal-portmoni hawnhekk bil-xismu. All right, u nixtieqek inti stess toħroġ dik il-karta u tara l-mem xejn iktar. Qasqasna. Tir naqra fidejja ħniftaħ ħajjina mhux għax ma nafdaq x'tadi imma biex nagħmlu nqa drammatika. Mela. Għall-ewwel darba meta ngħidlek jien ħatejdli l-isem li kien hemm. Min kien l-isem? Elizabeth II. Min Elizabeth II? Ovvjament jina ċitja, dan Matrix, ġiviri. Ma ħafna dabi jek kienu jgħamlu ta' biex jikkonvinċu ġiviri, jek kienu jgħamlu. Mbagħad kien hemm per eżempju ieħor li tant kien jemmen li r-ruħ għanda l-xismu li kien jiprofa jizen r-ruħ. Allora kien per eżempju sib permess ta' xaħat li qed imut, jiznu qabel imut, u mbagħad jiznu wara li imut u kien hemm dik l-idea ta' 21 grams. 28. Dak l-ilma. Kien ħareġ film fuq hekk fil-fatt, mhux fuq hekk, kien dak l-isem. Kien hemm każ wieħed u hemm tabella fil-post fejn il-fantasma solva il-qtil tiegħu. Imma stejjer dawn, stejjer. Imma storja, eżempju, twila biex nirrakkontaw hawnhekk, toħdilna l-ħin, imma nibatlek il-link tagħha. Hija l-unika storja fejn huwa konfermat li l-fantasma solvit il-qtil tagħha. Le ħanejlek. U b'dettal wieħed jiġifieri. Dan huma qastejjer li diffiċli biex tipprovhom jew tiddisprovjhom għax ifhem huma xi ħaġa li għax inti biex tiċċekkja xi ħaġa tkun tagħmel il-proċess qabel u wara. Fil-fatt da li prova jiżen miskin. Fil-fatt għamilha ġifieri good intention ma provax jiċċiti jew prova ġifieri għamilha b'mod in a way b'mod xjentifiku li jiżen qabel u jiżen wara. Dik hija l-iktar ħaġa xjentifika. Imma l net il-miżin li juża dak iż-żmien dan qed nitkellmu aħna ġifieri seklu 19 u barra minn hekk ma setax jittestja sew għax inti ma tantx hija ħaġa etika li tmur fuq bidem ħatajla ħatmut ma laħan iznek jew familja tiegħu. I mean, xi ħaġa li ma tantx tista' ssir b'mod normali. Imbagħad kien hemm dik l-idea li jaqraw għax huma ħanejdlek imbagħad kien hemm it-teorija ta' Moody ma nafx ma jbiet Raymond Moody ħareġ iktib Life After Life jidilli jisu. Fejdana fis-70s kont rajtu jiena għad għandi l-ktieb ġifieri mbagħad ħarġu ħafna oħra warajh. Li dana jgħid intervista ħafna nies li kienu mejtin clinically dead li ġew lura l-ħajjax risusċitawhom u dawn kellhom esperjenzi simili fejn għaddu minn ġo tunnel u mbagħad jaraw lilhom infushom fuq is-sodda, eċetera, eċetera. Għandek il-combination ta' astral body, astral travel, eċetera, eċetera, ġifieri. Ovvjament ħafna xjenzati dana għawir l-argument, bata minnom hija Susan Blackmore, l-psikologa Susan Blackmore, fejn it-teorija taħħajja li dik hija xi ħaġa li hija because of lack of oxygen, għax inti tkun mejjed meta tkun brain dead, meta tkun clinically dead ma tkunx mejjed. U provaw testijiet fejn ipoġġu per eżempju guardarobbo li nejdu guardarobbo jsekun locker, whatever, u tpoġġi xi kidba fuq li jekk veru da jitla u jara affarijiet minn fuq jista' jara dik. Imma sissa. Ma dik hemm explanation oħra ta' dik hija meta l-bniedem ikun qed imut jirħi ċertu kimika. Sawa fej ikun bħala comfort għalih biex ikun jista' jitlaq. Biex ikun jista'? Ikun jista' jitlaq u jistri. Le, skur, mela. Tipo ta' comfort. Eżatt, fil-fatt huwa enta x'issa semmejt it-batija, fil-fatt jien naħseb li meta jkun wasal l-aħħar li ma jbatix das. Ma nafx tgħidilna qatt ma nistgħu nidħlu f'moħħ il-bliedem aħna għas moħħ ta' annimal, ma nistax inkunu nafu eżattament x'inhu jaħseb. Għadni kemm esperjenza ta' aggressjoni fuq isewwa ta' daqqa ta' ras wieħed u dak il-ħin
ma konx naf x'inhu jiġri, kif bedajt inibissi u mbagħad jisak kikjat l-adrenalina u ma bqajt inħoss xejn. Ija, eżatt. Naħseb ifhem li ma nistax ngħid għax jiena minn xjenzjat, ġifieri, imma naħseb li hija veru li qed tgħid inti, ġifieri, I mean mhux veru, mhux qed ngħidlek li inti Kont maħsud. tgħid veru. Dak il-ħin ħassejt. F'ċerti momenti il-ġisem tagħna, anke l-adrenalina pereżempju kultant, ċertu ġeħ ma tħossux meta tkun dak u mbagħad wara tħossu. Wara. Ġifieri di l-problema, ma l-problema hija x'inhu jiena dejjem di ngħid, pereżempju meta jgħidu raw spiritu, x'jaraw dawn? Jaraw il-glitch that tajtin. Well and good, all right. F'dik il-każ forsi veru. Imma mbagħad hemm l-ispiriti l-oħrajn li jkellmuhom u kollox, u daw bil-ħwejjeġ ikunu, hemm spiriti ta' ħwejjeġ, hemm xi gwarda robba li toħloq ħwejjeġ minnha. Dik il-problema tiegħi mbagħad pereżempju, dik ma nafx kif nispjega. Anke meta jaraw il-viżjoni tal-Madonna, ġifieri dina il-Madonna suppost ħanajt ereżijiet u jien ma ħankellem open, il-Madonna pereżempju fl-istorja skont il-Knisja tered fis-sema bir-ruħu bil-ġisem. All right. Ma dik wara nkitbet. Ejja naf, hemm xi ngħid veru. Ovvjament mhux vera, jekk ġarek ġiet abducted. Ħatara ġifieri, ħatara il-Madonna veru kif inhi. U l-libsa minn fejn ġabit għandha xi wardrobe hemm toqgħod tażel. Naf x'affarijiet daw li kieku l-fenomenu. Kultant ma naħsbux fil-fond. Kieku l-fenomenu tal-UFO iġalek tara dak li trid inti. Issa ngħidu inti dilettant ta' Houdini. Dellek il-fenomenu dellek forma ta' Houdini. Fimx irid ngħidlek issa pereżempju bħal ġuża mifsud. Dik xtuf iktar mill-Madonna kienet. Derit il-Madonna. U allura daw meta jidhru ma jgħidu xejn li huwa xi ħaġa li ma nafux biha. Għax il-fenomenu huwa bħalek. Dejjem bil-misterju bis-segreti. Van huwa bħalek, trickster. Inti tagħmel it-tricks. U l-fenomenu jagħmel it-tricks ukoll. Ma l-fenomenu xi skop għandu li jagħmel it-tricks? Jista' jkun li anke aħna fid-dinja hija il-Big Bang kienet esperiment li għamlu xi ħadd mischief maker ħoloq del-Big Bang u dejjem tespandi bikolli jista' jkun hekk. Jista' jkun xi għalien ieħor. Ċekkja fuq ġuża. Wara ġuża ma jemminix hemm bħal David Pace jgħidlek għax kienet toqgħod tara tħares lejn ix-xemx, tgħidulhom ħarsu lejn ix-xemx in-nies. Imma tara ġuża x'kienet toqgħod tgħid jitolbu, sofru, sumu, ma nafx jiena. Għax il-fenomenu li lek ġala tħoss. Sawa, inti jien l-esperjenza jiena xi ħaġa stramba li ġalek taqpa taħseb men fuq għal-ħaġa. Taqpa taħseb jien naf jekk jgħaddu jekk ngħix 10 snin oħra, żgur ħaneqpa naħseb u fuq ħanaħseb fuq dak li ħassejt dak il-ħin. Dak il-moment, fimt, pereżempju fejn David Pace wara kwinti spjegajtlu li ma kienx hemm ħsejjes u li bdejt nisma' isek ġo kamra magħluqa u meta widnejk jibdew isafru. Ma nafx jekk qed tifhimni tkun ġo kamra bla vaku. Jibdew isafru widnejk. Dawk dettalji li neqpa niftakarhom. Ma naħseb ħafna minna mill-moħħ, il-moħħ tagħna aħna we overestimated. Minna rina l-moħħ tagħna xi computer jaħdem perfett. Imma anke l-memorja tagħna, nsemmilek każ David Pace li huwa bidem xettiku għall-aħħar. L-ewwel darba li ntqajt miegħu għadin niftakrek tagħmel illużjoni darba li fejn għamilt dik fuq tifel u hekk erfajtu. Issa jiena konċert li għamilta. Mhux David qed jikdeb, far from it għax David huwa bidem. Imma il-memorja tagħna dak ra il-xaħat ieħor jagħmilha għax saret fuq it-television minn David Copperfield fl-80s, jiġifieri u ħallat għax jiena jgħiduli ġieli pereżempju ħadd iċ-ċurkett mill-but, laqas mis-sejtu, affarijiet li ma sajt nagħmel. Għax in-nies infatti aħna ngħidu l-magicians, the magic exists in the people's mind, mhux dak li rajt inti, imma kif interpreta l-moħħ, ħafna drabi kif interpreta l-moħħ. Imma naħseb jiena l-ħajkolli nagħlaq hemm illum mhux veru. Forsi għal darbohra fanna. Mela le, kun forsi aktar inqas mafus bil-ħin. Nirringrazzjak Van tal-li ġejt. Xejn pjaċir tiegħi jiena ħoggos nitkellem jiena nemmen ħafna titkellem open, ma toqgħodx tiġġieled ma dak li jkun, tiddiskuti. Taqsam l-opinjonijiet, forsi timxi l-qudiem. Jiena minix ċert minn dak li nemmen jien, qed tifhem nipprova nfittex il-verità, but sa fejn naslu. Thank you ħafna. Grazzi lilek. Grazzi tal-li segwejtu l-podcast. Għamlu like, share u subscribe għax tgħinuna ħafna.